Deskritta bħala l-akbar kumpanija fid-dinja fil-qasam tal-assi diġitali fosthom cryptocurrency u l-blockchain, OKX se tħaffef aktar il-proċess biex tespandi l-operat tagħha lejn Malta. Kien propju 3 xhur ilu meta tħabbar li OKX se tiftaħ f'pajjiżna wara anke laqat mas-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, l-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri. F'April li għadda anke l-Prim Ministru fuq Twitter laqa b'sodisfazzjon li kumpanija bħal OKX għażlet li tkabbar l-operat tagħha fi Gżiritna. Fi kliem id-direttur li se jmexxi OKX f'Malta Jovan Gavrilovic spjega kif pajjiżna huwa għażla naturali kif stabilixxa rwol importanti fil-qasam tal-cryptocurrency u l-blockchain. Saħaq li Malta tassew hija meqjusa bħala l-gżira tal-blockchain li għandha qafas regolatorju li għandu jservi ta' mudell għal pajjiżi oħra. Fil-fatt artiklu dwar cryptocurrency jsemmi l-aktar 3 pajjiżi li huma pjonieri f'dan il-qasam. Fil-waqt li jpoġġi lill-Ġermanja u lill-Iżvizzera fit-tielet u t-tieni post rispettivament, Malta tpoġġiet fl-ewwel post bħala l-pajjiż innovattiv li qed tkun minn ta' quddiem biex toħloq qafas li rregola dan il-qasam li kull ma jmur qed jikber f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija diġitali. L-artiklu jgħid li l-Gvern Malti għandu viżjoni interessanti għal blockchain li kapaċi tiddiversifika l-ekonomija u tkompli tkattar l-impjiegi.